Barriera fl-imqabba qed tkun proposta biex tinbidel f'solar farm. Id-deċiżjoni dwar din il-proposta mistennija tittieħed mill-Awtorità tal-Ippjanar il-ħamis li ġej. Is-sit illi jinsab viċin ix-xar l-imqalleb u triq is-Siġġiewi jgħott aktar minn 65,000 metru kwadru ta' art. Biftit aktar minn 53,000 metru kwadru qed ikun propost li jkun użat biex jitwaħħlu 14,000 pannella fotovoltaika. Qed ikun stmat li dawn il-pannelli jistgħu jiġġeneraw mal-5,000 kW ta' enerġija. Is-sit huwa aċċessibbli minn żewġ naħat li kienu jintużaw biex it-trakkijiet jitabbew u madwar dan is-sit hemm diversi barrieri u għelieqi oħra. L-għaqda mhux governattiva Nature Trust proponiet li mad-dawra tal-barriera jinżeraw siġar indiġeni, iżda l-perit fuq dan il-każ saħaq li bid-del tagħhom itelfu mill-effiċjenza tal-enerġija iġġenerata. Minkejja dan qal li fin-naħa ta' fuq ta' din il-barriera hemm propost li jinżeraw ma' 18-il siġra tal-ħarrub u xi arbuxelli li jum mifhum li ma jtelfux il-ġenerazzjoni tal-enerġija mix-xemx. Ir-rapport mill-espert fuq dan il-każ qal li dan l-iżvilupp għandu jsir għaliex huwa proġett sostenibbli u jmur tajjeb mal-miri tal-2020 dwar l-użu tal-enerġija rinnovabbli. Fir-rapport intqal li għandha tintalab garanzija bankarja ta' ftit aktar minn 45,000 euro f'każ li l-applikant ma jżommx mal-pjan sottomess u li finalment ikun approvat. Dan il-proġett propost isegwi ieħor li sar f'Barriera fl-Imġar fejn diversi pannelli fotovoltaiċi qed jagħtu enerġija prezzjuża iġġenerata b'arja nadifa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.